F'intervista waqt il-programm Ekstra fuq l-Istazzjon Nazzjonali, il-Kap Nazzjonalista Elix Borg reġa' mar lura fil-passat u qal li l-IVF kien daħal taħt l-aħħar Gvern Nazzjonalista immexxi minn Lorenz Gonzi. Dakinhar il-liġi tal-IVF li introduċa Gvern Nazzjonalista kienet l-aktar forma ta' liġi konservattiva li qatt setet teżisti u ħafna persuni kienu xorta qed jiċċaħdu minn trattament xieraq. Rigward l-IVF, pereżempju, dak kien fil-2012 meta daħal l-IVF il-Gvern Nazzjonalista. Hawnhekk il-ġurnalist Kalazzo Pardi li intervistaħ rimarkalu li mbagħad u kien ivvota kontra l-emendi tal-IVF li tresqu fl-ewwel mid-ġurnata ta' din il-leġislatura minn Gvern Laburista kif kien imwiegħed fl-aħħar elezzjoni ġenerali. Semmejt l-IVF, riċentament rajna emendi legali li permettu testi ġenetiċi fuq l-embrjun ta' koppli li għandhom mart ereditarju serju. Int kont fost 4 li votajtu kontra. Hawnhekk Elix Borg ftaħar li vota kontra dawn l-emendi biex aktar persuni jsiru ġenituri f'pajjiżna stess. Ħassejt li dak il-mument kelli nivvota kontra. Din id-dikjerazzjoni ta' Borg tingħaqad ma' dak li qaltu lill-kampanja elettorali biex isir Kap Nazzjonalista fl-ewwel dibattitu irrekordjat li sar fuq il-medja nazzjonalista.